Mela, nkomplu għaddejjem baktar mis-sir kemm minn tfitta, ħallija kalba kwieta. Xejn, tkun ħatolqot għajjima biex toħdilha ritrat, fitta. Anzi, ma taħtfekx ħanajdlek. Għara tiġi xi darba tgħidli ħatfitni l-kelba. Ejlija, frana. U ngħidilha għandha ejja ħipu ejja. Toqgħod żej il-mammi, dik kif toqgħod magħha, imma fitta, ma tħallix kwieta. Mela, Dik mawx aħjar minna. nkomplu għaddejjin baktar mis-sidna. Isma ġil-baba, ejja la għax tibża. Titfisser, kop titfisser. U bat l-irġiel, ebiz. Iva. Mela, ma għanna l-Kane Site mill-Fundazzjoni Lob Responsabli li ikun maħna kull xar u anka nitkellmu namlu diversi mistoqsijiet bħal ma tkun qed tagħmilek l-infident Tiziana. Nibdew għax għandna naqra mhux ħażin ħanippruvaw Imma dak tal-punt. nagħmlu kemm nistgħu. Mela, persuna li tbatem il-vizzju tal-lob tal-azzart eċċessiv. X'sintomi tħoss? Iva, l-ewwel ħaġa nsellmilkom George, Tiziana u nsellem it-tim kollu wara din il-produzzjoni. Iva, hemm persuna meta tkun għaddejja mill-problematiċi li iġib miegħu il-lob tal-azzart eċċessiv tgħaddi minn diversi sintomi. Fosthom ħsibijiet kontinwi biex persuna tatwa l-attività tal-lob tal-azzart u kilba. Issa din il-kilba, dan l-aptit, il-persuna issib diffikultà kbira biex tibda tikkontrollhom. X'jibda jiġri? Il-persuna tibda tpoġġi il-logħba tal-azzart l-ewwel ħaġa fil-ħajja tagħha. Meta tibda tpoġġi l-lob tal-azzart l-ewwel ħaġa fil-ħajja tagħha, il-persuna tibda issib diffikultà kbira biex issib pjaċir f'attivitajiet li jmorru oltre mill-logħba tal-azzart. U hemmhekk sfortunatament ikonna problema. Tajjeb, mela, u hawnhekk dejjem nagħmlu l-appell aħna l-telespettaturi tagħna ġieli niltaqgħu ma' nies kienu jgħidulna imma allura ma nistax nilgħab iktar u le aħna maħniex ngħidu hekk, importanti li tkun responsabbli. Xejn George, ara jiena inħobb naqsam il-proċess tal-lob problematiku tal-azzart eċċessiv fi tlieta. Mela għandek l-ewwel stadju għandek il-persuna li tmur tilab responsabilta dejjem taħt il-kontroll ta' ħin u ta' flus u hemmhekk ma fiha xejn ħażin. It-tieni stadju meta l-persuna tibda sfortunatament tirriskja taqbes il-ħin, taqbes il-kontrolli finanzjarji u tibda tiftaħ bil-mod it-tieqa. Bil-mod it-tieqa għal vizzju għal diversi problemi. It-tielet stadju fejn il-persuna jkun għaddej mill-lob patoloġiku, fejn il-kilba teleb lill-persuna, l-aptit teleb lill-persuna u kif dejjem niddeskrivi il-persuna torqod fil-għaxija toħlom bil-lob u tqum fil-għodu tatwa l-logħba. Sfortunatament ma nistgħux niġġeneralizzaw, irridu nħarsu lejn it-tliet stadji u nipprevjenu u noħolqu awareness fit-tliet stadji li huma. Interessant ħafna. Isma' huwa importanti anke naħseb il-familji tal-persuna wkoll. Naħseb jekk il-persuna għandha dan il-vizzju anke stess ma nafx, imma milli nisma' eċċetera titkellem li wieħed ikun konxju li qed jagħmel sara lill-familja tiegħu wkoll. Jibda jipprova jilgħab iktar biex iġib dak li tilef, allura fil-verità tispiċċa il-vizzju qed jirgbek dak u l-vizzju li inti dan huwa lob jew hobby li qed jirgbek qed joħodlok il-ħajja biex ngħidu hekk. Yes, u l-ikbar sfida hi biex dik il-persuna tirrealizza kif issir konxja kif qed tajjeb ħafna inti Tiziana li għandha problema. Kif il-persuna tirrealizza li għandha problema u tirrealizza li għandha bżonn l-għajnuna hemmhekk saru l-ikbar żewġ passi. L-għajnuna qiegħda hemmhekk illum il-ġurnata viżavi l-lob tal-azzart. Barra l-Fondazzjoni Lob Responsabbli u nsellmilhom minn hawnhekk għax-xogħol kbir li huma jagħmlu,
hemm il-prevention and support kemm tal-Caritas u kemm tas-setqa. U l-Caritas permezz tal-Wibel li nselliblu minn hawn ukoll jipprovdu servizz ukoll ta' prevenzjoni għall-użura, jiġifieri usury support services. L-għajnuna qiegħda hemmhekk, il-fondazzjoni dejjem nirrepeti tħaddem il-linja ta' għajnuna tagħha 1777 u nħeġġeġ lil kull min jagħmel l-ewwel żewġ passi li iħoss li għandu problema u li għandu bżonn l-għajnuna biex iċempel dan in-numru għandna staff professjonali lesti li jagħtu s-sapport kollu meħtieġ. Mela kejn, mit-telespettaturi din jaraw il-numru tat-telefon 1777, hemm Facebook ukoll, ġifieri hemm il-mezzi kollha. Twitter, Instagram, social media. Jitlob l-għajnuna. U kif tajjeb inti, l-ewwel persuna tittammetti li għandha problema. Jekk mhux tammetti li inti għandek problema għal xi ħadd mur għall-għajnuna, għax wis probabbli tkun qed tellef il-ħin ta' min għandu bżonn l-għajnuna għaliex ammetta li għandu problema. Jiena dejjem ngħid illi billi ċempel u s-saqsi mhux se jiġri xejn. Huwa pass importanti ħafna li anke persważa t-tim tagħkom li huwa tim professjonali se jgħin b'kelma jew tnejn il-dak li jkun li isma' jibda jifhem. Min għaddej mill-problema biss. Semmejthom inti George, il-persuni tal-madwar. Importanti ħafna li anke huma jfittxu l-għajnuna. X'għandi nagħmel jiena jekk il-partner tiegħi għandu l-vizzju tal-lob tal-azzard? Kif għandi napproċċjah? M'għandekx tesaġera fil-komunikazzjoni tiegħek mal-partner. M'għandekx id-dinja ma waslitx fl-aħħar. Għajnuna hemm. Ejja ħalli nżidu l-komunikazzjoni. Ejja ħalli anke l-tfal tagħna inkellmuhom fuq il-vizzju ta' missierhom, fuq il-vizzju tommhom, ħalli anke huma jkunu marfin li isma' hemm problema imma isma' missier qed ifittex l-għajnuna, ommi qed tfittex l-għajnuna ma fiha xejn ħażin. Ejja ħalli nżommu linja ta' komunikazzjoni miftuħa, il-persuna li tal-madwar biex niftehmu li ma tkunx għaddejja mill-vizzju, importanti immens li iżżomm ir-riedni tal-finanzi tal-familja f'idejha, tara x'hemm kontijiet il-bank, tara tinteressa ruħha, tara x'dejn hemm. Jiġifieri dawn huma affarijiet kollha punti li tajjeb li persuna tal-madwar anke s-saqsi jiċċempel u s-saqsi. Kont xi kultant iddejja s-saqsi mal dak li jkun isma' urini l-kont tal-bank jew isma' għajdli x'għandek. Yes, aħna qegħdin nitkellmu hawnhekk fuq il-raġel tiegħek jew il-mara tiegħek. Importanti li ninteressaw ruħna, isma' ejja ħalli nżomm jiena rendi kont tal-finanzi tal-familja, la żewġi, la marti għandha daqsxejn ta' problema. U ma nkomplux nirriskjaw, huma deċiżjonijiet żgħar, huma pointers ħfief li inħeġġeġ lil kull min qed jismani biex ikollu aktar rendi kont fuqhom billi ċempel fuq il-linja ta' għajnuna ta' support 1777. Isma' llum semmejt xi ħaġa interessanti ħafna u nħeġġeġ anke lil telespettatur min jaf forsi min għandu r-raġel jew il-mara. L-ewwel meta iċċempel għalik, ġifieri isma' jien għandu r-raġel. Tgħidx kemm iħobb jilgħab għandu problema. Le, x'hekk ir-raġel mhux se jammetti li għandu problema. L-għajnuna ma tistax tiġi. Ma tajjeb li wieħed iċċempel ukoll biex tara inti kif tista' timxi ma' dik il-persuna. Jien forsi b'kelma żejda qed nitfaħħakna aktar fi pressure biex tmur tilab, biex insomma l-bot mid-dar. U ma jfissirx ukoll li qed nagħmel eżempju li għax żewġi jew marti għandha l-problema tal-vizzju tal-logħob, ma jfissirx li din il-persuna kull ma tagħmel kollox negattiv lanqas. Jiġifieri jridu nibqgħu ninvolvuha fl-attivitajiet tal-familja u nibqgħu kemm jista' jkun ninvolvuha fil-ħajja ta' wliedna wkoll. Din hija kollha awareness, hija kollha informazzjoni bżonn juża fil-fehma tiegħi li tajjeb li l-persuna għandha tkun konxja tagħha. Mela, il-ħin skadilna kejn.
Għanna problema li s-snella daħletilna fil-bar. Serqitlek xi Iva, ħaġa. forsi staw naraw, sarqitilna Ma l-croissant. tikolix, messaġġeja loba biex nuħadela. Jafka ma ħatġibija. Ġifiri, di daħlet taħbija. Daħlet fil-bar. Tiftaħiex, Nala. Nala tiftaħiex. Samatek, ħamru għal-reklam, bisa kam nikkonfiċu għu tiftaħiex.